29 kamra tan-nar madwar Malta u Għawdex gawdew minn skema ta' 170,000 euro li se jissarfu f'aktar saħħa u sigurtà fil-bini rispettiv ta' dawn il-kmamar tan-nar. Din l-iskema ilha tassisti lil kmamar tan-nar f'pajjiżna mill-2018. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici irringrazzja lil benefiċjarji ta' din l-iskema għal ħidma tagħhom biex isostnu u jtejbu tradizzjonijiet Maltin. Huwa spjega kif din l-iskema l-Gvern qed juri l-impenn tiegħu lejn dawk li jippratikaw it-tradizzjonijiet Maltin. Għal sena oħra qed nagħtu ammont ta' flus biex dan jiġi investit fil-kmamar tan-nar li jaħdmu fuq bażi volontarja f'Malta u Għawdex biex inkomplu nsaħħu s-saħħa u s-sigurtà f'dawn il-kmamar tan-nar. Id-direttura l-fondi u l-istrateġija fiħdan il-Kunsill Malti għall-Arti Marjan Kawki innutat l-impatt dirett ta' dawn l-investimenti fuq il-kultura Maltija. Hija spjegat kif dawn il-fondi jistgħu jintużaw diversi mezzi mill-kmamar tan-nar iżda fl-aħħar mill-aħħar kollha jissarfu fi kwalità ogħla ta' kultura Maltija. Jinkludu u jkopru finanzjamenti fej jidħol taħriġ, fej jidħol restawr tal-kmamar, fej jidħol anki bżonnijiet infrastrutturali u anki investiment f'makkinarju. Bażikament hija għajnuna biex intejbu l-kwalità ta' dawn il-kmamar tan-nar. Kull kamra tan-nar li applikant għal din l-iskema se tibbenefika sa massimu ta' 5,000 euro u l-fond jinvesti anki f'riżorsi edukattivi u fit-tisjieħ tal-kooperazzjoni bejn il-kmamar tal-lob tan-nar lokali u dawk Ewropej.